Waslu fl-aħħar fażijiet ix-xogħlijiet fuq il-mina li mill-Università tagħti għall-Gżira wara li ngħalqet temporanjament waqt li kien għaddej ix-xogħol fuq il-proġett tal-flyover tal-Kappara. L-aċċess għall-mina se jinfetaħ matul il-ġimgħa d-dieħla biex mill-Università il-pubbliku jkun jista' jaċċessa l-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq kif ukoll parkeġġ li jilqa' fih iżjed minn 100 karozza. Tul dawn l-aħħar xhur sar twessieħ tal-mina u ġew installati sinjali ta' traffiku ġodda u iżjed moderni. Proċess li jagħmel il-mina waħda iżjed sigura u aċċessibbli kemm għall karozzi kif ukoll għal dawk li jgħaddu minnha bil-mixi jew bir-rota. Il-President tal-Għaqda Studenteska Pals, John Luke Ellul, qal ma' dan l-istazzjon li minkejja li kien hemm żmien ta' inkonvenjent għal dawk li jagħmlu użu minn din il-mina, issa li ser tinfetaħ ser toffri servizz aħjar u iżjed sigur lill-istudenti universitarji. Bażikament, sfortunatament persi kienet ingħalqet il-car park li hawn ma' ġenb din il-mina ma kienx qed jintuża persi ma kienx hawn aċċess għaliha, allura l-istudenti ser ikunu qed jerġgħu jibbenefikaw minn dan il-parkeġġ kif ukoll dawk in-nies jew studenti li jagħmlu użu minn forsi roti jew mixi biex jaċċessaw minn naħa tal-Università Gżira ħajkunu qed jistgħu jerġgħu jagħmlu dan permezz ta' mod iktar sigur u flessibbli għalihom. Is-Sur Ellul taħajr lill-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burch talli dejjem sema tħassib u l-ideat li waslu qudiemu biex proġetti bħal dawn jissodisfaw l-bżonnijiet u l-ambizzjonijiet tal-istudenti.